l-operation inneħħuh and that's it. Inneħħu kemm jista' jkun li jistgħu għaliex ovvjament peress li jkun mal-moħħ jekk imussilek il-moħħ hemm konsegwenzi oħra. Jista' jekk jitħalla xi ħaġa jerġa' jitrabba. Ma kontx naf kemm ilu jitrabba, ma jafux kemm ilu jitrabba, ġifieri jekk hux mansek hux m'għandix idea. U ma nafux minn xiex. U mhijiex ġenetika. Meta ġiet u resqet li jew qed tispjegali jiena u weħidna konna, ġifieri ħadd miegħi kien għalt li isma' hemm xi ħaġa li kibret fejn mhux suppost tikber. Dik kienet id-diskors tagħha. U għadtilha issa xi jmiss li nagħmel? Se nagħmel operazzjoni kemm jista' jkun malajr. Għalkemm aċċettajt, ġifieri u dik naħseb li hija biċċa mit-terapija. Jgħidulek x'jgħidulek x'għandek u x'm'għandekx, inti trid taċċetta. Jekk inti ma taċċettaħiex min tista' timxi il-qudiem. Però li raw li jien isma' jien ħammur għaliha u ħanamilha. Id-determinazzjoni li kelli naħseb jiena tajt il-kuraġġ lilhom ukoll li kellhom bżonna wkoll għax huma għaddew minn trauma. Li ma qalulix eżatt x'issa kif nista' nqum mill-operazzjoni. Però wara ftit ta' żmien sirt naf li avviċinaw lil żewġi kif nista' nqum mill-operation. Tista' tqum mingħajr ma titkellimx, tista' tqum mingħajr ma jkollok forza f'idejk, hemm ħafna konsegwenzi. Jiena nemmen li jekk inti żżomm ma' għalik ħadd tkun iktar jibsa. Immaġina ġorra waħdek, apparti li ġorra waħdek, ta' madwarek irridu iġorruha wkoll waħedhom u ma jistgħux jitkellmu. Jiena nsiba li jekk inti tiftaħha x'tista' taqla talb u għajnuna. U jiena dik ħassejt li kelli nagħmel. U għalhekk wara sena erġajt għamilta. Meta ħriġta fuq Facebook ftit tal-jemilu meta laqt is-sena, il-feedback li rċevejt minn in-nies isma' jiena għamilta 5 snin ilu all right jiena missieri kellu hekk ommi kelli ġifieri u naħseb li għandna bżonn xi tip ta' għajnuna għal dawn l-operazzjonijiet. Għaliex l-operazzjoni all right it-tabib jagħmililek u tirnexxi. Psikoloġika jkollok bżonna ħafna. U anke ċertu affarijiet li tħoss. Għax jiena nibda ngħid pereżempju nħoss il-ġbig ġo rasi, ħanċempel it-tabib u ngħid isma' din normali. Jew inkella nżomm għalija. Ġifieri naħseb nemmen li hawn bżonn tip ta' għajnuna wara l-operazzjoni. Għalkemm inti ġifieri il-ward ikun jgħidlek kien qalalek x'inqalalek huma miftuħin u tista' taqbad u tmur. Imma support group nemmen fil-fatt tħall f'support group mhux Malti. Jgħad barra. U ċertu feelings li nħoss nibgħat u jtuni rispons ukoll. Ma titħajjax tagħmlu inti pereżempju. Nixtieq għadni ma nafx kif se nasal għalih. Imma naħseb xi mument ħanasal għalih.